Kważi residenti kollha tax-Xajra ffirmaw petizzjoni biex il-gvern ma jordomx ix-xatt tal-lokalità u bekk ikun qed jeqret ukoll dan il-post kwiet assoċjat mal-villaġġjaturi fis-sajf iżda li issa jinsab medded. Jingħad li skont studji l-gvern m'għandux għażla oħra ħlief li jitfa' l-iskart li jiġi ġenerat minn diversi proġetti nazzjonali fosthom it-tħaffir għall-mina ta' bejn Malta u Għawdex jekk mhux fil-baħar tax-Xajra. Aħbar li kienet waslet ftit jiem biss wara li l-Ministru tal-Ambjent José Herrera kien iddikjara li m'għandniex għażla li fir-reklamazzjoni tal-art f'konferma li l-Gvern huwa bla pjan dwar il-problema tal-iskart f'Malta. Qed naħdem serjatament fuq il-bżonn, bżonn, ma nagħmlu xi nsemmu ta' warajja. Żgur tisir ta' reklamazzjoni ta' art mill-baħar. Dwar dan anke l-Kunsill Lokali Laburista kien iddikjara li huwa b'mod unanimu kontra l-pjan tal-Gvern bis-Sindku Laburista Anthony Valvo saħansitra jiddikjara li l-Kunsill Lokali lanqas biss ġie konsultat dwar dan. Nibdew l-ewwel ħaġa, aħna ma ġejniex konsultati. Definitely aħna bħala Kunsill kontra li jsir il-land reclamation. Il-ħadd fl-istess lokalità saret laqa pubblika fejn dawk li attendew għamlu ċara mill-ġdid li jinsabu kontra din il-proposta. Fost dawk li attendew, il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fix-Xajra, Doris Borġ, li għamlet ċara li akkosta kollox hija kontra li bir-reklamazzjoni tal-art issir il-qerda tax-Xajra kif nafuha sal-lum. Dan wara li aktar kmieni dan ix-xahar xi residenti batu email lis-Segretarju Parlamentari Silvia Parnis u saħansitra lill Prim Ministru Joseph Muscat fejn jingħad li din l-art se tkun qed issir biss għall-iżviluppaturi u mhux għal skopijiet li se jkunu qed jgħinu lill-lokalità bħal xi ġonna. Proġetti simili iżda fuq skala iżgħar minn dak tax-Xajra qed jiġu kkunsidrati wkoll f'lokalitajiet oħra madwar il-Gżejjer Maltin.